Wieħed mill-isbaħ rigali li jista' jagħti l-bniedem huwa d-demm. Dan kien il-messaġġ li ġie mtenni matul l-avveniment li taġih lil persuni li taw 50 jew 100 donazzjoni ta' boros tad-demm fil-Palazz tal-President fil-Verdala. Preżenti għall-avveniment kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono li premjat 17-il persuna b'rikonoxximent tal-ġest altruist. Ma' TVM News il-President Spiteri de Bono esprimiet ix-xewqa li titnissel kultura tal-għoti tad-demm b'mod regolari, mod speċjali fost iż-żgħażagħ fil-waqt li sostniet l-importanza ta' dawn id-donazzjonijiet. Dawn in-nies huma roj għaliex lil min ma jafuhx qegħdin ituh il-ħajja. U dawn ħaqhom il-grazzi tal-poplu Malti kollu. Silvio Ellulu, Isabel Caruana huma fost 17 l-eroj li rċivew rikonoxximent u spjegaw għalfejn jagħtu d-demm b'mod regolari. Il-moment ta' nis-saħħa u bqajtna til-mija illum il-ġurnata 102. U issa kif ġejt informat dal-aħħar kif jgħidu iktar ma tixjih iktar titgħallem. Jien minn għalija ain't mit-panzjent. Imma fil-fatt kun ent 3 times as much. Bdejt ta' 17-il sena, kienet iffirmat li l-mama biex tajt l-ewwel darba kont taħt il-tita u dejjem xtaqt li nagħti għax ta' twelid xi ħadd kien salvali ta' ħajti billi tani d-demu. Allura dejjem bqajt grata u dejjem bqajt inħoss li għandi ngħin il-ħadd ieħor kif wara kollox għenu lili u salvaw li ħajti. Matul is-sera tal-President Spiteri de Bono natat tifkira li tissimbolizza qatra demm mżewġa ma' qalb mill-Aġenzija Support ta' Għawdex li ġiet iddiżinjata minn Charles Camilleri u saret minn membri tal-Aġenzija Support.